Taslima lil Keren Kutajjar li tilfet ħajjita f'inċident ta' traffiku nhar l-Erbgħa li għadda. Keren Kutajjar ser tibqa' mfakra bħala persuna simpatika u li għexet il-vokazzjoni ta' għalliema b'dedikazzjoni kbira. Keren li kellha 37 sena kienet għalliema tal-PSD fil-Kulleġġ Marija Reġina. Waqt il-funeral li sar fil-Knisja Parrokjali ta' Ħażebbuġ spikkat id-dieqa fost it-tfal preżenti, il-koll studenti li kienet tgħallem Keren. Miss Keren tgħinni ħafna lili. Kienet kind, kienet tagħmel ħafna lob u kienet vera kind u hekk, allura konna ħobbuha ħafna. Kollega ta' Keren fisret lil Keren Mana. Kif tara l-Keren kontejt mara sabiħa, però billi sabiħa minn barra kellha żbuħija ta' barra tirriflettija minn ġewwa mara umli, dejjem biddaħqa fuq fomma. Kienu eluf fil-qraba ħbieb kollegi u tfal li ssieħbu fil-paġna ta' Facebook li ħolqot il-kollega ta' Keren sabiex tfakkar il-memorja tagħha. Ftaħtilha l-page fuq Facebook, għandna fuq minn 16,000 like għaliex kienet tassew maħbuba minn kulħadd. U nisperaw li l-Keren nibqgħu niftakru hekk bil-mod sabiħ li kienet tgħixi. Fl-omelija ntqal li din l-aħbar ħażdet lil kulħadd u li dan il-mument huwa mument ta' prova għal fidi għal dawk ta' madwara il-qraba u ħbieb li tant kienet tos f'ħajjitha. Deskritta bħala persuna simpatika, sensittiva u biżla, Keren kienet fuq kollox maħbuba minn kulħadd. U verament Keren kienet persuna tant speċjali, forsi lek fossu ħafna iktar it-telfa tagħha. Keren Kutajjar, persuna speċjali li kif intqal fl-omelija, issa se tkompli bil-vjaġġ tagħha fid-dinja l-oħra minkejja d-dieqa li ħallit warajha. Mullej li tolbuk li minn din it-traġedja joħroġ ġid kbir. Fosthom li napprezzaw il-qraba tagħna u nażżuhom. Tasli kieku qed nimxu ħarġu